Kull jum mit-2 sal-Ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Merħba kulħadd, jiena Dun Vincent Ciortino, noqgħod mill-Marsa, noqgħod konfini Marsa Ħamrun. U bħala parroċċa inservi fil-parroċċa tal-Gżira tal-Madonna tal-Karmelu. Martial artist ukoll, ġifieri nagħmel l-arti marzjali, hekk tara nitkellimniex. Basically dak ġifieri. Il-bqija konna l-hemm l-iskola qabel m'għadniex. U forsi tridu tkunu tafu taqtaw il-kursità għandi 68. Imma għadni niflaħ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u ta' Ruħ il-Qudus. Amen. Il-barka ta' Sinjur tagħna Ġesu Kristu l-mħabba tal-Alla u l-Aqda f'Ruħ il-Qudus tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti Jeżis jew narfu n-nuqqasijiet tagħna, ħannisqu kif jixraq lejn dawn il-misteri qaddisa. Għafrinna mulej ta' meta ma tajniex xieda tiegħek quddiem l-oħrajn, mulej ħnina. Mulej ħnina. Għafrinna mulej ta' dawk il-mumenti li fihom insejna l-vuċi tiegħek tinstab fil-batut u fil-fqir u fil-marit. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Nitolbuk mulej maħfra għal-meta bħala uliet u bissna rasna, jew bħala ġenituri ma tajniex każ l-ulidna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubitna u wassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla dejjem li tista' kollox, kattar fina il-fidi, it-tama u l-imħabba u għamel li nitħobbu il-kmandamenti tiegħek u noqogħdu u nagħmlu r-rieda tiegħek bibnek Ġesu Kristu sina li hu Alla u li mek jgħixu saltan flimkien ma' Ruħ il-Qudus Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, oqgħodu għal xulxin fil-biża' ta' Kristu. Intom in-nisa oqgħodu għal żwieġkom bħalli kieku għal mulej, għax ir-raġel u ras il-mara, bħalma Kristu u ras il-Knisja, is-Salvatur tal-ġisem tiegħu. Għalhekk bħalma l-Knisja toqgħod għal Kristu, hekk ukoll in-nisa għandhom joqogħdu għal żwieġhom f'kollox. Intom l-irġiel, ħobbu n-nisa tagħkom kif Kristu ħabb il-Knisja u ta' ħajtu għaliha. U dan għamlu biex iqaddisha u jnaddafha bil-ħasil tal-ilma u l-kelma u biex iressaqha qudiemu din il-Knisja sabiħa bla teba, bla tikmix, bla għajb u b'xejn minn dan, imma qaddisa u bla tmaqdir minn ħadd. Hekk għandhom ukoll l-irġiel iħobbu n-nisa tagħhom bħalli kieku ġisimhom stess. Min iħobb il-martu jkun iħobb lilu nnifsu. Qatt ħadd ma bagħat il-ġismu stess, iżda jmantnieh u jieħu ħsiebu bħalma jagħmel Kristu mal-Knisja, għax aħna lkoll membri tal-ġisem tiegħu.
Għalhekk ir-raġel iħalli lil missieru u lil ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru tnejn ġisem wieħed. Dan il-misteru qiegħed ngħid għall-Kristu u għall-Knisja huwa kbir. Għalhekk intom ukoll kull wieħed minnkom għandu jħobb lil martu bħalu nnifsu u l-mara għandha ġġib rispett lil żewġha. Il-kelma tal-mulej. Ħieni kull min jibża mill-mulej. Ħieni kull min jibża mill-mulej. Ħieni kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol, ħieni int u risqek tajjeb. Ħieni kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja għammiela fl-irkejjen ta' darek u liedek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ħieni kull min jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibierkek il-mulej minn Sion, jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Ħieni kull min jibża mill-mulej. Infaħrek missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu Kristu qal li xiex inxebbaħ is-saltna ta' Alla u ma xiex sejjer inqabbilha. Tixbaħ liż-żerrija tal-mustarda li wieħed raġel qabad u żera fil-ġnien tiegħu. Imbagħad kibret u saret siġra. U l-għasafar tal-ajru marru ibejtu fil-frijaj tagħha. U reġa' qalilhom ma xiex sejjer inxebbaħ is-saltna ta' Alla. Tixbaħ li ftit ħmira li waħda mara qabdet u ħaltet ma' 3 sigħan tqiq sakemm olliet u l-għaġna kibret. Din hija il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Talim ta' Evanġelju nitnatfu minnu bitna. Smajna l-ewwel qari li kultant jinftiehem ħażin. Jew mhux jinftiehem ħażin, imma uħud minna jagħmlu avvantaġġ minn sentenza waħda. Kemm il-qari, kemm is-sam, kemm il-Vanġelu tal-lum, irridu noħduhom kollha flimkien. Jekk hawnhekk San Pawl l-ewwel ħaġa li qalilna huwa oqgħodu għal xulxin fil-biża' ta' Kristu Ġesu. U dik irridu aħna nenfasizzaw. Mhux il-raġel jgħid mela inti titnoqgħod għalija għax hekk qal San Pawl. Imma ġifieri ma nifqux flew fin-nofs tal-qari, imma nkomplu naqraw il-qari kollu. Il-kuntest tal-Bibja ta' Kodba Mqazza irridu noħduha b'mod globali kollha kemm hi. Mhux biss fejn hawn tkellimna li għadna llum, imma forsi hawnhekk għadna xi ħaġa li rridu nqabbluha mat-test il-qadim jew ma' xi Vanġelu ieħor. Jiġifieri l-importanti huwa li aħna hawnhekk jiena nixtieq insammar iktar biex ngħidlek il-familja li l-familja tkun maquda kemm l-ulied u kemm
mod speċjali ġenituri bejnietom. Għax iridu wara kollox il-ġenituri jridu jagħtu l-eżempju lill-ulied. Imbagħad għandna l-biża' ta' Alla, u din il-biża' ta' Alla x'inhi fil-Salm. L-istess ħaġa meta torbot mal-oħra. Il-biża' ta' Alla hija li aħna mhux nibiżgħu mill-babaw, imma li aħna nibiżgħu li nitilfu lil Alla. Dik hija l-biża' ta' Alla. Alla huwa ħanin. U hekk aħna mela bħala ġenituri iridu jaraw li jimxu fuq il-passi ta' Kristu Ġesu, fuq il-passi ta' Alla, kif mexa mal-poplu tiegħu. Kultant beżbiżhom u kultant refaħħhom. Aħna rridu wkoll naraw l-Evanġelu ta' San Luqa fejn jgħidilna ma xi se nxebbaħa is-Santna ta' Alla. Sintendi, is-Santna ta' Alla kif ġa qalilna f'San Pawl hija l-Knisja f'din l-art li hija l-familja l-kbira biex ngħidlek, u l-istess il-familja trid mela wkoll bħala Knisja trid tgħin lill-ulieda. U kif se tgħin lill-ulieda? Tgħin lill-ulieda billi twaslilhom il-Vanġelu kif suppost, fis-sens li mhux jiena ninterpretah mod u forsi qassis ieħor interpretah mod ieħor, imma rridu ninterpretaw il-kelma ta' Alla kif inhi. Irridu ninterpretaw l-affarijiet mhux biss mela ta' li għandna qudiemna llum, imma wkoll tal-oħrajn. Fil-każu, hawnhekk aħna nagħmlu ħaġa oħra xtaqt ngħid, hawnhekk nagħmlu dil-quddiesa aħna fuq it-television. Dil-quddiesa tot tan-nies li ma jistgħux jiġu l-Knisja. Imma tajjeb li tarawha bħala devozzjoni, il-biċċa hija għax imbagħad nagħmlu tax-xewqa. Tax-xewqa hija l-morda. Il-morda jistgħu jisimgħuha fuq television, imbagħad jgħidu qassis darba fil-ġimgħa jiġi qarbinhom. Però min jiflaħ mhux se jiġi qassis iqarbnek id-dar, inti fenek mhux se tmur bix-xewqa, tajt issa nixtieq nikol fenek u timla żaqek, imma inti il-fenek titmexmex sakemm ma tixxeħx bl-Adam, kultant nixxeħ bl-Adam, jiena biex imma inti trid tiekol l-Ewkaristija għax l-Ewkaristija hija l-għajxin ta' ruħna. Ma nistgħux noqogħdu l-bogħod mill-Ewkaristija. Biex nitilgħu s-Santna tas-sema aħna rridu r-ruħna nitmawha l-għajxin ta' ruħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. U Alla ta' seta u tieba bla tarf li taħkem fuq kollox u tħobbna bħala wliedek. Isma' bit-tieba talba bil-fiduċja kbira li sejrin nagħmlulek. Ftakar mulej f'dawk li qegħdin jieħdu ħsieb ix-xjuħ, il-morda, in-nies fil-bżonn speċjali. Għatihom il-paċenzja u l-ħlewwa meħtieġa biex huma jagħtu xhieda tal-imħabba tiegħek lejn dawn li qed ibatu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejn mulej lil dawk li qegħdin isibuha bitqila biex jaħfru lil min għamlilhom id-deni u għatihom sem mill-imħabba bla tarf ta' ibnek Ġesu Kristu biex bħalu huma wkoll isibu l-qawwa biex jarfu kif tridna inti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li huma maħkumin mill-vizzju tad-dar, ix-xorb, id-droga, is-sess jew ta' xi vizzju ieħor biex fiddawlu l-qawwa tiegħek isibu l-ħila li jikkontrollaw lilhom infushom u jkunu tassew ħilsa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħaddiema tagħna biex kemm fil-paga jingħataw u kemm fil-kontribuzzjoni tax-xogħol li jkollhom ikunu stmati bħala bnedmin maħluqa xbija tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-ġenituri kollha biex bil-kelma u bl-eżempju jarfu jagħtu lil-uliedhom edukazzjoni tas-sew nisranija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. L-aħħar mhux l-inqas għaż-żgħażagħ tagħna biex issibu xogħol li fih flimkien mal-flus li jħadmu
jistgħu jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom u t-talenti tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal xulxin u għal dawk għalulna biex nitolbu għalihom raba tagħhom, raba tagħna u wkoll nresqu talba tagħna f'qalbna f'dak sekondi li ġejjin. Nitolbu, Ismana nitolbuk mulej. Ismana nitolbuk mulej dan it-talb li għamilnilek bħala familja tiegħek u għamel li minkejja kollox nibqgħu dejjem nafdaw fik bl-istess Kristu Ġesu Sidna li jgħixu l-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej lejn dina l-offerta li qegħdna nagħmlu lill-kobor tiegħek biex bis-servizz tagħna ikun tal-akbar sebħ ħalik bl-istess Kristu Ġesu Sidna li jgħixu l-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb ta' ġid għall-fidwa tagħna li dejjem kullumkien irrodulek ħaj bl-istess Kristu Ġesu Sidna. Għaliex meta huwa sar bniedem bħalna, it-tagħlim u l-imġieba tiegħu kienu ta' ċanfira l-ħżiena li qabduh f'idejhom u qatluh. Iżda d-disċipli tiegħu li laqgħu kliemu u rihom kif għandhom jgħixu l-ħajja ta' ħaħwa. Ħeġġiġhom biex iwarbu lejra u t-tilwim ta' bejniethom. Ordnalhom li l-kbir fosthom irid ikun għaddej tal-oħrajn. Aħna wkoll nilqgħu dan il-messaġġ bħala familja waħda b'qalb miftuħ għalih u għal xulxin mal-anġlu l-qadisin intennu ngħidu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet tal-art mimlija bl-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Birek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis. Tassew inti mulej, inti lajn ta' Qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tar-ruħ tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem tal-Ażistana Kristu Ġesu. Li meta kien senata biex minn rajħibati, ħa il-ħobs fideħ, radlek il-ħajr, qasam ta' disċipli tiegħu qal, ħudu u kullu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ġisem imqaddes ta' Ġesu, imsammar għalija fuq l-ewda tas-salib. Jien inħobbok u nadurak. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi mfawwar bl-inbid. Reġalat lek il-ħajr. Taħ id-disċipli tiegħu qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi. Ta' patti ġdid li bqal dejjem. Id-dem li xxeret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dana b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Demm imqaddes ta' Ġesu. Imxerret għalija fuq l-ewda tas-salib. Jien inħobbok u nadurak. Mulej tiegħi
u Alla tiegħi. Dan huwa il-misseru tal-fiddi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sina Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax ninsabu hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna tolbu l-Ruħ il-Qudus jaqgħadna f'ġisem wieħed li naħdu semm mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof ġew li jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li raqdu bit-tama ta' qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-daw tas-sekk tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-familja Mqazza, mal-Verġni Marija u mal-arus tagħha Ġuseppi, mal-Anġli, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbeberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk bl-istess Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-silġ sa kollox, flimkien ma' Ruħ il-Qudus Alla wieħed kull ġieħu għena għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejja uħuti, nitolbu t-talba li għallimna Kristu stess, it-talba perfetta x'għallimna Ġesu stess. Mhux biss imma nitolbu ngħiduha bil-kliem, imma wettquha anke wara din il-qudiesa billi fix-xogħol, fid-dar, fil-familja naħfru lil xulxin. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saqnatek, ikun li titint kif is-sema fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, ħafrilna dubietna bħalma naħfru l-minuħat għalina. Ejna fit-tiġri u eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba ħna tiegħek is-siem fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġġa tal-feddej tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatina sum laqda anti trid fina, anti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Islim u l-barka tal-mulej tkun magħkom u teħel magħkom. U miegħek ukoll. Għatu slum u barka ix-xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla tneħħid nubiet tad-dinja paċi. Dan huwa l-ħaruf ta' Alla. Dan huwa li neħħid nubiet tad-dinja. Ħenni naħna l-koll mistiedna li nċevuh. Mulej, ma jisħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu iħarsuna għal ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Kristu ħabna u tali l-nifsu għalina, offerta u sagrifiċċju ifuħ quddiem Alla. Nitolbuk mulej l-sagrament tiegħek li tajtna jagħtuna l-barka u li fihom jinsabu biex il-qoddim niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħġbijat bl-istess Kristu Ġesu Sidna li jgħixu saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u Ruħ il-Qudus. Amen. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ruħ il-Qudus. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħles jgħinna u jqaf magħna. Tsebbaħ lill-Missier, lill-Iben u l-Ruħ il-Qudus, kif kien minn bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu Kristu li twilet għalina u qiegħed ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna li rieħ kollha, speċjalment dawk li jieħdu l-aktar bżonn il-ħtieġa tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw il-misteri tal-tbatija. L-ewwel wieħed meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u oroq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi saqnatik, ikolli titint kif is-sema żaflat. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimarik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slimarik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slimarik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slimarik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slimarik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slimarik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slimarik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen.
Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberk il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, saw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberk il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, saw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberk il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, saw fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria l-Missier li ben r-Ruħ l-Qodos, Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħles minna ħejna u afmana. Sebbaħ lill-Missier u lill-Liben u l-Ruħ l-Qodos, kif kien mill-bidu saw dejjem għal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma u li inti jomna, għalik ismana it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna dnubitna u eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-ewwel kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misterju, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek, tiġi saqnatek, ikolli titint kif is-semak żaflat. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, affrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria l-Missier li ben r-Ruħ l-Qodos. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Sebħu lill-Missier, lill-Liben u l-Ruħ l-Qodos. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-ewwel kollha, speċjalment dawk li aktar bżonn għandhom il-ħinna tiegħek. It-tielet misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek, tiġi saqnatek kull li titint kif is-semak żaflat. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak,
imberka inti fost in-nisa, imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Alla tagħna isma' t-talba tagħna. Eħlesejna u wieqaf magħna. Sebħu lill-missier lill-liben u lill-Ruħ il-Qudus. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' it-talba tagħna. Ġesu li twielet għalina, rrid ikun iben bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna u eħlisna min-nar tal-infern. Ħu ġenna li ruħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-raba misterju. Nikkonsidraw, nikkontemplaw, meta sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek, tiġi saqnatek, ikolli titint kif is-semak żaflat. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-missier liben u l-Ruħ il-Qudus. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Sebħu lill-missier lill-liben u lill-Ruħ il-Qudus.
kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma' it-talba tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l ruħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru. Meta Ġesu Kristu sidna kien mislub fuq is-salib. U wara tliet sigħat agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek, tiġi saqnatek ukoll li titint kif is-semak żaflat. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missi l-Liben u r-Ruħ il-Qodus. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlisejna u waqaf magħna. Glorja sebħu lill-Missi l-Liben u r-Ruħ il-Qodus kif kien mill-bidu issaw dejjem bqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma u l-inti jomna li kisma' talb tagħna. Ġesu twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi ħfrinna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern ħuġġenna l-ewwel kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek, missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek, tiġi saqnatek kull li titint kif is-semak żaflat. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier l-Liben u r-Ruħ il-Qodus Kif kien mill-bidu issaw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Salve Reġina. Slim għalik Sultana, om tal-ħlina, ħajja ħlewwa ta' matana. Slim għalik li lek ingħidu għaliex aħna t-trufnati u li teva. Li lek nitniedu aħna u nikbu u nofqu f'dan il-witt ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna, daw għallejk dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħlina. U lina wara tagħna, trufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijak. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Tolbu l-intenzjonijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saqnatek ikulli titint kif is-semak żaflat. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-barka mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missi l-Liben u r-Ruħ il-Qodus. Kif kien mill-bidu issaw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-Pirkatorju.
Għatihom u mulej il-misraħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jibdi fuqhom. Jisruha fis-slim. Amen. Għatihom u mulej il-misraħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jibdi fuqhom. Jisruha fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu isma' tarbtana. Kristu smana. Kristu isma' tarbtana. Kristu isma' talbtana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla fid-dinja. Ħenna lina. Ruħ il-Qodos Alla wieħed. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xbejba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om ta' Knisja. Itlob għalina. Om ta' ħnina. Itlob għalina. Om tal-barka t'Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed natifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li jisħoq il-mħabba. Itlob għalina. Om ta' aġeb. Itlob għalina. Om ta' sparir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min fdina. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tisħoq lok kull foħrija. Itlob għalina. Xebba li tisħoq lok kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara ta' ruħ il-Qodos. Itlob għalina. Amara ta' kull barka. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitinbi. Itlob għalina. Faraċ tal-mnikti. Itlob għalina. Faraċ tal-immigranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarka. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostoli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlob għalina. Sultana mnissa minn all-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-Karmelu. Itlob għalina. Sultana taslim. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina. Jitlob għalina qadisa Malla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza msebħa Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bl-istess Kristu Ġesusina li jgħixu l-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen, it-tnassis tad-demonju, it-rażan raznu. Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti aqwa mill-tajja tas-sema, itfar qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ruħ żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għalli telfu l-erwieħ. Amen. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija li lek Alla daħlek biex inti toħsib lill-ibnu u wkoll toħsib il-Verġni Marija edu bil-fiduċja tagħha miegħek. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq ta' ħajja. Aqlanna l-barka u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Itlob Martri, għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Breca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beato Adorata Pisani, Itlob għalina.
Intom qaddisin, prokuraturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħejjejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqilmu mis-seru tal-ġisem u d-dem tiegħek biex jisħoq ilna fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, ikun l-isem mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu tassew Alla u tassew bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka il-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu Kristu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek Ruħ il-Qodos Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek il-kluħ glojus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kas-sistmu tagħha, imbirek Alla u fl-anġlu qaddisin kollha tiegħu.